Il-frott mill-investiment f'ċentru ta' eċċellenza fl-MCAST u parti mill-viżjoni tagħna għal 10 snin li ġejjin li tagħti importanza lill-innovazzjoni, iżda anke l-edukazzjoni vokazzjonali bħala parti mill-bidliet li qed inġibu f'pajjiżna biex iż-żgħażagħ ikollhom karrieri ta' kwalità f'Malta. Dan kien il-messaġġ importanti li għadda l-Prim Ministru Robert Abela meta żar il-Freshers Week fil-kampus tal-MCAST f'Raħal Ġdid fejn iltaqa' ma' bosta studenti uħud li bdew l-istudji tagħhom f'din l-istituzzjoni edukattiva. Fl-MCAST il-Prim Ministru Robert Abela nnota l-investiment li għaddej fuq ċentru ta' riċerka u innovazzjoni u istitut ġdid tal-ICT se jwassal biex l-istudenti se jkollhom faċilitajiet mill-aqwa biex jitħarġu f'ħiliet anke vokazzjonali biex joħorġu mill-MCAST u jaħtfu l-aqwa opportunitajiet li qed joffru l-industriji. Il-Prim Ministru nnota l-investiment fil-ħiliet importanti fil-qalbiet ambjentali u diġitali li jrid jgħaddi minnhom pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif l-inizjattivi ta' tisħiħ fl-istipendji f'korsijiet u foqsma meħtieġa għal pajjiż immirata li tagħti direzzjoni importanti fil-ħtiġijiet ta' pajjiż li jrid ikompli jikber ekonomikament, iżda b'enfasi fuq il-kwalità. Il-Prim Ministru rimarka wkoll dwar il-ħtieġa ta' investiment fl-edukazzjoni vokazzjonali li fil-passat ingħatat il-ġenb u dan il-Gvern li se jerġa' jimbotta u jixpruna l-edukazzjoni vokazzjonali bil-ftuħ taċ-ċentru ta' snajja fl-MCAST. Dini weda elettorali oħra mill-programm ta' ħidma tal-Gvern Malta flimkien li se titwettaq fejn dan iċ-ċentru se jgħin fit-titjib tal-ħiliet vokazzjonali ta' studenti li l-inklinazzjoni tagħhom ilejn is-sena. Tul il-laqgħat tiegħu maż-żgħażagħ fuq il-kampus tal-MCAST il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Sport, iż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima. Id-deputata Amanda Spiteri Grek, il-prinċipal tal-MCAST il-professur Joaquim James Calleja u l-aġent President tal-Kunsill Studenti MCAST Rohejja Zammit.